Ir-residenti taċ-ċentru tar-Riabilitazzjoni Komunità Santa Marija f'Ħal Farruġġ organizzaw ikla li għalija stiednu lill-Prim Ministru. Ħejjew kollox huma u użaw ħaxix u frott li jkabbru huma stess fl-għelieq tal-madwar. Hawnhekk jingħata programm ibbażat fuq komunità terapewtika li jinkludi fażijiet residenzjali u ta' aftercare biex jiġu offruti għodot konkreti għal ħajja mingħajr riskju ta' vizzju u aktar b'saħħitha. Il-Prim Ministru qal li f'din l-okkażjoni sema minn fomm ir-residenti ħafna stejjer ta' sfida iżda wkoll ta' tama u kuraġġ li bihom qegħdin jerġgħu jibnu ħajjithom b'dinjità. Ma dawn kien hemm ukoll esperjenzi ta' residenti li temmew b'suċċess il-programm u llum qegħdin iroddu lura lill-komunità billi jgħinu oħrajn fil-vjaġġ tagħhom lejn il-fejqan. F'messaġġ dirett lir-residenti, il-Prim Ministru qal li kull persuna tista' tiżbalja iżda trid kuraġġ kbir biex tara fl-iżball, taċċettah u taħdem bla waqfien biex tirkupra u terġa' tibni ħajjitha mill-ġdid. Kompla jgħidilhom li huma qegħdin jagħmlu dan b'dinjità u b'determinazzjoni li għandu jispira lil ħafna oħrajn. Dr. Abela għaraf ukoll ix-xogħol li sejjaħ imprezzabbli tal-ħaddiema fil-Komunità Santa Marija li qal mhumiex biss professjonisti imma nies b'qalb kbira li jemmnu fil-bidla u jemmnu fin-nies tant li jgħinuhom jirnexxu. Il-Prim Ministru assigura li l-Gvern se jibqa' jaħdem biex joffri l-appoġġ meħtieġ biex kull min irid jagħmel bidla f'ħajtu ikollu l-għodot u ċ-ċans li jagħmilha.